Ir-realtà e turina li dan is-suċċess ekonomiku li tant kien mixti ġab miegħu sfidi oħrajn. Uh sfidi -jek li nkunu qed niżbaljaw jekk ma nirrikonoxxuhomx. Hekk biss tista' tkompli il-bidla tirrikonoxxi l sfidi ma tkun superf imbagħad tindirizzhom. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru Roberta Abela waqt laqa' oħra uh ta' konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali ta' qabel il budget għas-sena d Din id-darba mal-General Workers Union. Fil-Workers Memorial Building il-Prim-Ministru sostna l-Budget tal-2025 et jitfassal anka kif il-Gvern et jara fi realtajiet il-ġodda ta' pajizna, realtajiet li ġew mis-suċċess ekonomiku l-inkiseb fl-ħar snin. Għaw doktor Bella sema anka l-hidma li jimbarka fuq għal-gvern biex jindirizza dawn l-istess realtajiet. Fostom dawk li jolqtu il-ħaddim u drittijiet taħħom. Dawn jinkludu l-bil storiku biex tol għal paga minima mux bis issa, iżda fi snin li ġejjinu ukoll. Direttivi bħal dawk tal-work-life balance u tal-pagi trasparenti u l-kondizjoniet taħxol prevedibli. Il-Prim Ministru sostnaw kol kif il-Gvern beda jindirizza realtajiet ta' pajizna sma, bħal dawk ta' temping agencies, e kif dan is-sagġi regolat bliġi ġdida fejn kull Aġenzija rriti kolla licenzja biex topera. Dan minn barra ke fil -gvern li nota kif il-gvern indirizza u koll il-qasam tal-platform work permezz ta' avvis li jirregola l-istess qasam fil-waqt li xpruna revizjoni f'numru ta' swiq ta' xoll fejn instab li memx ta' aktar ħaddima barranin li jinġibu f'pajizna biex jahdmu fjom. Dr. Abela assigura u koll li mill ġdijt il-budget se jkompli il pensionijiet u jgħat istabilta fil-prezzijiet tal-enerġija. Min barra il-middle class f'pajizna se tkun qed gawdi minna qis b'saħħtu fi rratta ta' taxxa ta' tħul. Miżuri li kollha huma possibbli minħabba s-saħħa ekonomika attwali li janna. Jek kumpanjaw l Prim Ministru għal din il-laqgħa kien il-Ministri Bajrin Kamilleri, Klajt Karwana, Kliftin Grima, Ġewwet Jena Bela, is-Segretarju Parlamentari NDL Lul u Melkin Pola Giusgalja, id-Deputat tal-Gvern Karmelo Abela u l-Kap tas tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Mallia.